influenzat ħafna mit-taqlib, mhux biss tal-gwerra, ma anki ta' snin 60. Iwa jien il-JJ u ma jasal qatt. Fih, għafdajt, il-għalex kont naf xinu. Minn donajna żgur li kien jikteb ħafna, kien jagħmel ġranet fuq is-sofan bil. Kif tista' tfissru bħala kittieb meta tara li kien involut fl-sports, fl-scouts, fil-parroċċa, edukatur? Qatt ma rrabja magħna, qatt ma għamel xejn magħna, qatt ma għajat magħna. Il-bniedem li verament kien jgħix il-ħajja bit-batijiet tagħha kollha. Biss il-papa kien bniedem ta' ħafna kulturi, ma kienx biss limitat għal qarja. L-ewwel kmandament tiegħu kien li jfittex il-ġustizzja soċjali. Ġew kellu mħabba kbira, mhux lejn il-Mosta biss, lejn kull ħaġa li hija Maltija. JJ Camilleri twilet fil-Mosta fis-27 ta' April 1928. Lil missieru ftit li xejn kien jafu. Missieru kien emigra lill-Awstralja iżda ġilura meta JJ kien żgħir. Meta kellu 11-il sena, missieru miet u trabba ma' tzijietu. Jgħid li ma kien jonqsu xejn u li kellu tfulija feliċi. Huwa kien ħobb ħafna jilgħab il-futbol, speċjalment fl-oratorju tal-Mosta u fil-liċeo. Meta kiber, kien anki fit-tim ta' Bormla u tal-Mosta. Huwa studja fil-liċeo kif ukoll fl-Università ta' Malta fejn kiseb il-baċellerat. Aktar il-qudiem, igradwa fil-livell ta' Masters mill-Istitut tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Londra. Huwa kiseb ukoll l-Associationship of the Institute of Education, l-AIE. L-Ingilterra kienet għal-ġowi kienet parti mill-kors li kellu jagħmel għall-istudju tiegħu. Għalija kienet divertita. ċorotant, ġew kien jistudja, ġew mar l-Ingilterra biex ikun ċert mill-istudju tiegħu. Bħala żagħżugħ, JJ kellu ħajja attiva ħafna fil-Mosta, fl-oratorju, mal-scouts, fil-futbol u fit-teatru. Huwa kien iżżewweġ lil Josephine de Bono minn Rabat Għawdex. Huma kellhom 3 subien, Dennis, Franklin u Roderick. JJ kien bniedem kwiet iżda ferrieħ ukoll. Kellu sens ta' umorizmu u l-kapaċità li jniżżel bis-sima dwaru nnifsu. U kien jgħid tal-JJ kien jgħid, iwa jien il-JJ u ma jasal qatt. Imma x'darba naslu ta' kien biex darba naslu. U twasluni intom anzi kien jgħidli qed jirreferi għal ġurnata meta kellu jħallina ovvjament. Però kien jħares lejha b'ċertu tbissima wkoll. Kien iħobb jiddisinja u jpitter l-aktar wara nofsinhar. Il-papa kien ħobb Pitter, kien juża diversi medji, kien jippitter bil-akrilis, kien jippitter bil-żejt, kien jippitter bil-crayons, kien jippitter bil-lapis u anka il-volum ta' pittura sketches li jagħmel huwa xi ħaġa fenomenali. Għandna nista' ngħid mijiet jekk mhux eluf ta' sketches li kien ħallinna l-papa.
Kellu aktar passatempi fostom dak tal-ortikoltura. Għal-ħabta ta' wissu, erħilu jaħsel u jipprepara d-damiġġani u l-odda kollha biex jasal l-imbit. Kien jagħmel imbit ta' kwalità mill-aqwa. Dak kollu li kien jagħmel rid jagħmlu sewwa. Niftakar li ma' Tziju Piju konna nġibu l-enep mill-għal kellu t-Tzijiet, it-Tziju Piju Alla jaħfirlu, konna fil-kantina isfel, konna mod ta' dilettanti nagħmlu l-imbit. Huwa jibqa' l-aktar magħruf għall-kidba. L-indonajna żgur li kien jikteb ħafna, kien jagħmel ġranet fuq is-sofan bil-qeda jikteb, ġifieri dak imbagħad issa sibna skopra fiex qed jikteb u li sar fuq dak il-ħin kollu li kien jikteb. Aħna bejnietna konna ngħidu speċi kemm m'għandux jikteb u dan il-ġurnata kollha mifrodu sa flaxija inkollu għaddej jikteb. Imbarra s-sem filantropiku tiegħu fil-Mosta huwa kien attiv fl-aqdiet letterarji bħall-Akkademja tal-Malti, kemm il-darba kien membru fil-Kunsill tal-Akkademja u kellu bosta karigi fosthom bħala assistent teżorier u uffiċjal tar-relazzjonijiet pubbliċi. Kien membru ta' ħafna bordijiet fosthom fil-Fakultà tal-Arti fl-Università, kif ukoll fil-Bord tal-Awtorità tax-Xandir. JJ allura kien xandar ukoll. Huwa pproduċa u ppreżenta qatt ta' sensiliet fuq ir-radju fosthom mill-Arkivji ta' Santu Spiritu, ħdejn is-suq, taħt is-siġra taż-Żabbuġ u minn fuq is-setaħ. Huwa tal kontribut tiegħu wkoll fil-Laboratorju tal-Paċi flimkien ma' Pater Dionisio Mintov. JJ kellu ħajja attiva ħafna fil-Mosta, fl-oratorju, mal-Scouts, fil-futbol u fit-teatru. Meta kienu fl-Scouts u sħabu kienu jiddubbaw xi kamp u jmorru jqattu bosta jiem ma jintuffiha jew ladira. JJ kien ħobb dak kollu li kellu x'jaqsam mal-Mosta. President onorarju tal-Aqda Filantropika Talent Mosti, anzi kien wieħed minn tal-bidu illi ħsieb flimkien ma' Joe Bartolo u xi oħrajn illi ir-razzett tal-Markis li kien se jitwaqqa għaliex kien hemm bżonn li titkabbar l-iskola, inserta kien Daniel Mikallef ftit xhur biss bħala Ministru tal-Edukazzjoni lejn nofs is-snin 70. Illi kien iddeċida illi minħabba li hu razzett ta' ċertu valur ta' ċerta storja, minħabba li għandu valur anki kif naqbad ngħid, ambjentali, rurali u anki urbanistiku, kien iddeċida li l-iskola tikber kemm trid, bil-kundizzjoni li dar-razzett l-inserta li kien qiegħed within its walls fil-perimetru ta' din l-iskola, dar-razzett ma jaqax. Kien membru ta' bosta kumitati u organizzazzjonijiet fil-Mosta. Kien segretarju tal-Każin tal-Banda Santa Marija. Kieteb fil-fatt l-oratorju Lejt tal-Assunta Lilek Marija. Flimkien ma' martu kien membru tal-kumitat li jmexxi l-librerija lokali u dan l-aħħar fis-sottokumitat Riġenerazzjoni Kulturali tal-Kunsill Mosti. It-teatru minn dejjem kien ħobbu. Sa minn meta kien għadu tifel kien attiv fit-teatru tal-oratorju. L-ewwel kienu jibdew bidram traġiku u mbagħad makkjetti u jispiċċaw b'kummedja. Kellhom kumpanija tal-Mosta u kienu jaħdmu wkoll f'postijiet oħra. Però l-JJ ma kienx biss sempliċement tifel jilab l-ballun, tifel li jitla fuq il-palk, tifel li għamala l-parti ta' Kristu fil-Passjoni, fil-dram tal-Passjoni, imma kien li bniedem ikolli jikteb id-drammi huwa stess. U id-drammi tiegħu bħal-kodba tiegħu bħal-romanzi li ħareġ kienu kollha marbutin fuq il-qagħda soċjali li kien jgħix. Huwa kien involut f'kull aspett tal-ħajja fil-Mosta saħansitra fil-futbol. Il-futbol baqa' jħobbu, kien l-isport favorit tiegħu. Huwa mhux biss kien jilab, iżda baqa' involut ukoll fil-klabb tal-Mosta bħala membru tal-Kumitat u anke President. Hemm ċerta ġenerazzjoni ta' Mostin ta' Tamparu li kienu fuq is-70, rib it-80, eċetera. Li kienu jafuh bħala l-Pjola. Apparentement, jiena mhix dilettant tal-futbol, il-Pjola kien plejer importanti, magħruf ħafna tat-tim Taljan meta fl-1938 l-Italja kienu ħadu it-tazza tad-dinja. Kien għalli di tal-Pjola minħabba li kien jilab il-futbol u ġeneralment saħ kienu tajbin għal-ballum, kien jaf dak li ngħidulu bl-Ingliż Malti u bil-Maltix li jaf jidribilja, allura kienu qalu ilu bħala il-Pjola dak iż-żmien kien xi Pelé jew xi Maradona.
ta' snin wara. Bosta mostin kienu jistennew u jixtiequ li JJ jingħata ġieħ il-mosta kif kien jixraqlu. Min kelli mħabba li JJ kellu għal-mosta u l-ħidma li wettaq sa minn tfulitu, dan il-ġieħ ma wasalx qabel l-2004. Sfortuna hija dik. Ftit minn mostin japprezzawa. Jekk ma jkunux jafu lilu personalment. Ftit minn mostin japprezzawa. Ġew kellu mħabba kbira, mhux lejn il-mosta biss, lejn kull ħaġa li hija Maltija. JJ kien joxa jirrakonta kif kien iltaqa' ma' martu Josephine u sieħbu Michael Sant kienu l-università. Kien jgħallimhom il-Monsinjur Sapjano. Kienu jsibuh jibes ħafna u leħnu monotonu. Darba minnhom telqu mill-lezzjoni. U kienu ħarġu u kif skorrew San Ġwan qabdet ix-xita, il-Pjazza San Ġwan, kienu għaddejjin minn dik li triq Repubblika l-Ussa Darjali, waqfu quddiem ħanut partikolari li kellu daqsxejn daħla l-ġewwa. U daħlu u sabu li kien hemm tfajla hemmhekk ukoll. Il-tfajla kienet l-unika persuna minn daw it-tlieta allura minn daw mill-JJ u mill-Michael Sant u li kellha ombrella. U provaw jersqu kemm jista' jkun u jgħidlek kienna provajna nersqu. Ma jien provajt nintras. Minn dakinhar baqgħu flimkien. Josephine kienet ġejja mill-familja magħrufa bħala tan-Niksu. Kienet mara b'kelma soda u donna bla sabar biex li trid tgħidu u dak li għandha tagħmel tfittex tagħmlu kemm jista' jkun malajr. Hija kienet għalliema wkoll. Kienet eletta darbtejn wara xulxin bħala kunsilliera fil-Mosta u kienet tmexxi wkoll programmi fuq ir-radju. Ftit snin qabel ma JJ miet, xtaq jippubblika ktieb ta' poeżiji b'tislima lil martu Josephine. Kien diġà għażel xi ritratti u tpinġijiet adattati għall-ktieb. Sfortunatament, il-ktieb ma laħaqx ħarġu għax il-mulej sejjaħlu. Naf li kellu żgura għal-qalbu kien hemm xi pożi dedikati lill-mama għax kien qed mietet qabel. U niftakar kont sejbietum fuq il-kompjuter ukoll tagħna biex ma jintilfux. Dak mhux pubblikat bl xi jpubblikaw, issa mbagħad naraw aktar il qudiem. Peress li martu kienet awċija, fis-sajf u f'xi btajjel kien qatta żmien Għawdex, speċjalment f'Marsal Forn. F'Għawdex kien jara l-post ideali fejn wieħed seta' jqatta xi żmien għall-mistrieħ. Niftakar l-iktar konna morru nstadu, l-bajjar, għal-vopi, u flaxija dejjem noħorġu, u mistieri kien dak it-tip. Jien ma nafx, qatt ma rrabja magħna, qatt ma għamil xejn magħna. Niftakar ukoll Għawdex meta konna mmorru, dejjem konna noqogħdu fil-kera, x'il-mammi billi kienet tgħix Malta. Għal xarejn konna morru ngħixu fil-kera u dejjem b'xi ħaġa b'daqqa jieħduh dew hekk u ddeċidiet li tixtri post. U kienet xtrat post Marsal Forn dak iż-żmien, llum għadda żmien issa waqqajnieh u bnejnieh u kulħadd għandu post fejn joqgħod dak huwa issa imprezzabbli għax dak iżommilna l-memorji ta' dak iż-żmien li konna ngħixu fih. JJ kien imdaħħal sewa fil-qasam tal-edukazzjoni. Kien għalliem għal bosta snin. Kien iqisha bħala vokazzjoni li għallem fl-iskejjel bit-tfal batuti u li kienu ġejjin minn ambjent ta' problemi. Il-JJ kellu ħabta illi anki tifel fl-iskola jiftaħlu setaħ sħiħ qudiemu. Safek biex jara il-familja tiegħu kif qiegħda tgħix, jekk għandhomx bukkun fil-għaxija, jekk mhux kapaċi kollha jinġabru taħt l-istess saqaf fil-għaxija, jekk għandhom xata fil-ġranet tax-xitwa, fil-iljili tax-xitwa. Meta kien sur Mast, kiteb bosta drammi biex jgħallem l-tfal u jiżra fihom imħabba l-kultura. Huwa kiteb bosta drammi b'temi soċjali, folkloristiċi u storiċi. Id-dram tiegħu meta jgħaddi żmien kien rebaħ l-ewwel premju f'konkorsi mniedi mit-Teatru Manuel. Huwa sar kap ta' skola u mbagħad laħaq uffiċjal tal-edukazzjoni, kien assistent direttur tal-iskejl primarji. Huwa kien studjuż tas-sistema tal-edukazzjoni u kien jgħallem ukoll fil-kulleġġ tal-edukazzjoni għall-għalliema kif ukoll fl-università. U bagħad il-JJ kien ħassib kien dak iż-żmien u b'ċerta saħħa illi
timbeda l-Akkademja, il-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università. Għax dak iż-żmien l-għalliema kienu in-nisa jmorru l-kors tal-Virtu u l-irġiel imorru l-kors St. Michael's College ta' Ġorni. JJ Camilleri kien ħoss il-pols tas-soċjetà u għadda mid-diżappunt tal-qagħda soċjali biex bis-saħħa ta' kitbietu sar il-vuċi tal-bidla għal min kien minsi u mwarrab, għal min kien mirfus u kalpestat, għal min sofra l-ġuħ, għal min kien muġuħ. Il-kitba tiegħu hija eżami sħiħ tas-soċjetà universali u għalhekk tas-soċjetà Maltija wkoll. Huwa ma kien jiddejjaq xejn jesprimi fil-beraħ id-difetti tal-mekkaniżmu soċjali. Il-kitba tiegħu tixet l-impenn biex jeżamina l-qagħda soċjali ta' min kien batut, ta' min kien isofri, ta' min kien ibati mill-inġustizzji. Huwa wieħed mill-kittiba rivoluzzjonarji ta' snin 60 u wieħed mill-esponenti tal-moviment Awmin letterarju. Il-JJ urieni is-sentiment qawwi, il-ħsus ta' qalbu, il-bniedem li verament kien jgħix il-ħajja bit-batijiet tagħha kollha. Għadni niftakar qisu issa u dak nasab kien il-moment li l-aktar lil dan l-edukatur, lil dan l-awtur, lil dan il-pittur, u kollox kienu ħobbi pinċi. Lil dan id-drammaturgu għax kien jagħmel drammi in his own way fil-livell tiegħu dak iż-żmien ma kien jagħmel id-drammi wkoll. Lil dan bniedem ħassejtu li bniedem uman, verament uman. Warajh ħalla bosta maniskritti fosthom autobiografija. Il-pubblikaturi SKS ħadu l-inkariku li jippubblikawha. Jiena nħossni onorat li avviċina lili biex nħodlu ħsieb il-kitbiet tiegħu. U nista' ngħid li f'din is-sena u nofs li naħdem fuq il-ktieb tiegħu Malta li għext fiha, sirt nafu nistgħu ngħidu mill-ħsibijiet tiegħu arafthom mhux biss mill-kitba tiegħu, imma anke mid-dokumenti li kien qed jirriċerka li kienu lejjun primarji li jidhru f'dan il-ktieb. JJ kien influenzat ħafna mit-taqlib, mhux biss tal-gwerra, ma anke ta' snin 60. U dan jidher fuq l-aspett uman, l-aspett li jidħol fid-dettall biex jesprimi l-weġaqat anke tal-iktar nies komuni. B'tali mod li naħseb li l-qarrejja huma xxurtjati li ħajsibu dawn l-esperjenzi ta' ħaddieħor dokumentati qabel ma kienu ħajspiċċaw in-nies li jgħixuhom. Li nafu li ħafna mill-istejja li hemm fija u kien qalhomna by word of mouth meta kien ħaj l-ewwel hemm il-messaġġ li qed jiktibha jew li ġabarhom f'forma ta' ktieb qatt ma qalilna. Kien ċempil li Philip Borge kien qalilna li hemm wieħed Steve Borge interessat li jagħmel xi fuq il-papa u biex jarem xi ħaġa mhux pubblikata biex x'inter kien interessat li jippubblika. U stidninnieh ġie d-dar, beda noħorġu l-kolba minn ġo l-kabinet speċi. U għalmu speċi skoprejni għamija bażikament ma' Steve Borge. U għat għandu xogħlijiet oħra ta' novelli, poeżiji u romanzi li għadhom mhux ippubblikati. Wieħed jittama li dawn il-manuskritti ma jdumux ma jkunu stampati. JJ Camilleri, il-vuċi kontra l-inġustizzja u d-diskriminazzjoni, il-vuċi tal-batut.